Fil-katekiżi tagħna llum eżistijej nixtieq li flimkien nirriflettu dwar tema partikolari li m'iniex se ngħid imma propju ħalli l-ewwel naqra silta mill-Evanġelju imbagħad ikun il-Vanġelu stess li jagħtina d-dawl tiegħu. Is-silta hija mill-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 16 minn verus 19 sa 31. Luke 16 minn 19 sa 31. Ġesu jgħidilna din il-parabola. Mela kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. Il-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru biex xewqa li jiġba b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru li jaqgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġla ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sapruħu fit-tbatijiet ħorox fart l-imwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ l-Abraham b'Lażru fi ħdanu. U wolla leħnu qallu, Missier Abraham, ikollok ħnina minni u ibgħat il-Lażru jibiltar f'seba' u fl-ilma ħajtaffi n-nixfa li għandi fil-sini għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Ibni qallu Abraham, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru l-ħażin irċevih f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed tbati. Barra minn dan invojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu l-għani, mela nitolbok missieri, bagħtu f'dar missieri għax għandha 5 aħwa ħalli jagħmilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post tal-batijiet ħorox. Qallu Abraham, għandhom il-Mosew u l-Profeti jisimgħu lilhom. Le Missier Abraham qallu, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham, jekk ma jisimgħux lil Mosew u l-Profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Din il-parabola eżisti li jagħtina Ġesu li konvin diversi minna nafuha smajnija kemm il-darba fil-Vanġelu, fil-Quddiesa, rajnija forsi anke aħna mod personali smajna talks u teachings fuqha. Dak nixtieq niġbed l-attenzjoni fuqha hija skont din il-kelma dan l-għani jispiċċa ma jgawdix il-Alla wara l-mewt, jitlef ruħu. Jekk inħarsu ftit lejn il-mod kifex, dan x'għamel ħażin biex wasal f'dak l-istat li jitlef ruħu wara li jmut. Il-parabola ta' Ġesu tiddiskrivih li kien raġel għani jilbes il-porpra u għażel fin u l-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. Aħna nistgħu ngħidu u b'mod leġittimu imma dan x'għamel ħażin? X'hemm ħażin li tkun sinjur u li għax tkun sinjur taffordja li tilbes tajjeb u taffordja li tagħmel ikla kuljum mill-aħjar. Eppure minħabba dis-sitwazzjoni eżistijej, meta hija maquda ma' xi ħaġa oħra però, naraw fejn kien id-dnub vera. Id-dnub ta' dan ir-raġel għani kien id-dnub ta' l-indifferenza. Il-wieħed fqir li jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda jmur jinxteħed idejh il-bib ta' daru kuljum biex xewqa li jiġba mhux blikel blikel li jaqa' mill-mejda tal-għani, miżejjed dak li ma kellu bżonn. Imma dan l-għani kien indifferenti għalih, ma kienx jagħti kasu. Jekk meta nisma' dil-parabola ta' Ġesu eżisti jiġini quddiem għajnejja tant nies u meta qed ngħid tant mhux qed nessaġera, mhux wieħed u tnejn, illi anke jgħidulek fader jiena ma nagħmel xejn ħażin jiena ma noqtolx, jiena ma nisraqx, jiena ma nidajx, jiena naħdem għall-familja, nħossib il-familja, ma nħoss li qed nagħmel xejn ħażin fil-ħajja tiegħi. Naħseb dan l-għani kieku kien fi żminijietna kien jgħid l-istess kliem. Kien jgħid isma' fader jiena ma nidajx,
jien ma nisraqx, jien ma noqtolx, jiena l-mara ma naqlibilix, jiena naħdem għall-familja, il-libbisom tajjeb, nagħmilhom mikla tajba kuljum, dak li naqla nkawdih bejnietna, bniedem onest, il-parabola ma tgħidx li dan kellu l-flus b'mod diżonest, no? Bniedem onest jiena vera ma qed nagħmel xi ħażin. Eppur eżistijaj, meta nirraġunaw hekk, jista' jkun li aħna qegħdin f'sitwazzjoni gravi ħafna, iktar milli naħsbu. U jekk din il-kelma talla ma tixxokkjakx lilek, għandek problema akbar. Għax din il-kelma tixxokkja il-min jaħseb li mhix tajjeb fil-ħajja tiegħu. Jista' jkun hemm nuqqas serju gravi ħafna li hu dnub ta' l-indifferenza. L-indifferenza, mhux ħażin li qed tagħmel, inti indifferenti. Tant realtajiet issa naraw daqsxejn x'jistgħu jkunu li inti għajnejk magħluqa għaddej bħajtek u inti għajnejk magħluqa. L-ewwel ħaġa dan jeżistijaj jista' jkun kulħadd. Tista' tkun inti b'mod personali. Inti illi għaddej ħajja ta' familja, taħdem għalja kif qed ngħid, però hemm il-ġara taħdejk, hemm il-ġar taħdejk, bniedem waħdu li qiegħed kuljum wara bibdarek, u mbagħad inti m'intix tinduna m'intix tagħti każ il-bżonn tiegħu. Tgħid jieħa noqgħod nagħti każ ħadd ieħor, jien se noqgħod nidħol fl-intriċċji tal-oħrajn mill-bib il-ġewwa dik l-aħjar. Però dik biex imħabba nisranija eżisti, dak mhux nisrani. Ir-raġuna kemm trid, però tgħidx li dak huwa raġunament nisrani. Qatt trid tikkonverti, qatt trid titbiddel, qatt trid tindem mid-dnub tal-indifferenza. L-istess sitwazzjoni eżisti inti quddiem ħuk ix-xogħol, quddiem sħabek tax-xogħol. Quddiem min taf min hu marit, quddiem bint naf li hu l-ħabs. Dan il-fqir jista' jkun daw iċ-ċirkostanzi kollha li qegħdin wara l-bib ta' darek, wara l-bib ta' qalbek, wara l-bib tal-ħajja tiegħek, qegħdin hemmhekk. Illi forsi jixtiequ mhux dak li hu tiegħek imma miżejjed illi inti għandek. U miżejjed ma mhux biss finanzjarju, ma il-ħin li inti tista' toffri. Hekk is-serħan tal-qalb li inti tista' tagħti. Iż-żjara il-minu marit, il-minu batut, il-minu l-ħabs. Li tilqa' lil barrani. L-istess kwistjoni ta' rifuġjati u l-immigranti eżisti li bħalissa anka fih dan id-dinja kollha bażikament, no? Imma lilna torqodna daqsxejn b'mod partikolari. Kif diversi anka aħna bħala nsara nargumentaw, nirraġunaw. B'ħafna attitudnijiet mhumiex insara. Mhumiex insara. L-attitudnijiet tagħna ċertu kummenti li nisimgħu, ċertu kummenti li jsiru fil-konfront ta' refuġjati mhux biss fix-xena pubblika, imma anke meta nitkellmu one to one għand tal-ħanut, għand tal-ħaxix, fi triq fuq il-post tax-xogħol, f'komunitajiet faqdiet. Hekk tistaqsi lilek innifsek għal xiex inti indifferenti. Tista' tkun inti indifferenti taħt l-istess saqaf tiegħek. Hemm sitwazzjoni bejnek u bejn martek, bejnek u bejn uliedek, bejnek u bejn żewġek li inti indifferenti għalihom. Inti m'intix tagħti każ. Tibqa' dej bl-ikel ta' kuljum, tibqa' dej bix-xogħol ta' kuljum, tibqa' dej li tilbes tajjeb, dejjem tixtri l-aqwa affarijiet, mhux bil-fors ikunu ħwejjeġ, għaddej mill-aħħar teknoloġija, mill-aħħar mobile, mill-aħħar computer, mill-aħħar karozza, mill-aħħar postijiet ta' turiżmu, għaddej flusek taqlahom int, no problem. Imma differenti għadbatija li hemm f'qalb martek, f'qalb żewġek, f'qalb uliedek. Dan l-għani però eżistijaj jista' jkun mhux biss persuna, jista' jkunu aħna bħala għaqda. U hawnhekk bħala għaqda qed nirreferi l-komunitajiet tal-Knisja, l-għaqdiet tal-Knisja. Magħhom qed nirreferi il-komunitajiet tal-patrijiet u s-sorijiet. U magħhom nirreferi anke l-Knisja bħala istituzzjoni. Irridu nagħmlu eżami ta' kuxjenza serju quddiem din il-kelma jekk aħna għandniex id-dnub tal-indifferenza wkoll bħala komunità, bħala patrijiet u sorijiet li ngħixu f'komunità u Knisja bħala istituzzjoni. U ma dan inkludi anka il-parroċċja. Il-parroċċja.
il-kappillan fl-imkien mal-Kunsill Pastorali Parrokjali li huma l-muturi tal-parroċċa. Jekk aħna wkoll aħniex nisonja, nis sinjuri illi nilbsu tajjeb, nagħmlu ukla tajba kuljum. U dan xi ġifieri tkun sinjur tilbes tajjeb tagħmel ukla tajba fuq diversi livelli. Tista' tkun sinjur tilbes tajjeb ukla tajba kuljum, anke l-quddiesa tista' tkun hekk eżisti. Li fil-quddiesa fil-liturġija għandna l-aħjar affarijiet, għandna l-aħjar il-biss liturġiku, l-ikla tajba li hija l-Ewkaristija nfisha, imma l-quddiesa mhix tiftaħna għal bżonn tal-fqir u l-batut. Meta għandek komunità, meta għandek parroċċja li tagħmel l-enfasi qawwi ħafna fuq il-liturġija u m'hemm xejn ħażin li jkollna enfasi fuq il-liturġija, anzi hekk għandu jkun. Imma meta dan jaljenana ma jiftaħniex ħallina indifferenti għal foqra, meta m'hemmx rabta bejn il-liturġija u id-djakonija, il-qad lejn il-fqir, l-iskop għaliex jeżistu djakni li jaqdu l-liturġija ma' djakonija, meta m'hemmx din ir-rabta, allura aħna nista' jkun li qegħdin f'dan l-istat ta' dnub tal-indifferenza. Xi drabi jeżisti aħna isu min qiegħed jgħix ma' ħadd ieħor barra miż-żwieġ qed jgħix biss fi stat ta' dnub. Komunità reliġjuża, knisja bħala istituzzjoni, parroċċja, grupp ta' talb fih dan il-knisja, li huwa magħluq fit-talb tiegħu fil-liturġija, huwa indifferenti għal bżonn tal-oħrajn ukoll qed jgħix fl-istat ta' dnub fil-qalb tiegħu għax l-indifferenza issir stat permanenti fih. Dejjem jibqa' dejjek. U anke dawn eżistijej din hija kelma lilna trid teżiżna. Trid teżiżna. Għax għadna wisq il-mentalità jekk qed nagħmel xi ħażin x'qed nagħmel ħażin. Iva jista' jkun eżistijej illi inti l-Vanġelu li tkun nisrani, li tkun dixxiplu ta' Ġesu, mhux li ma tagħmel xi ħażin, huwa li inti tħobb. Huwa li inti tħobb, li ma tħobbx u nuqqas fil-mixja tagħna. L-istandards tagħna ma rridux ibbaxxuhom eżistijej. Irridu ngħixu kif kien jgħid Ġwanni Pawlittini livell għoli ta' ħajja ordinarja. Allura saqsu ftit, parroċċja, komunitajiet, knisja, għaqdiet tal-knisja, aħna indifferenti mill-foqra fi żminijietna. Ċertament meta ngħidu dan id-diskors aħna mill-ewwel jitilgħu l-ewwel 100,000 skuża u x'dan it-tort tagħhom u għax anke jien għandi l-problemi tiegħi. Meta nibdew nitkellmu hekk m'aħniex insara, full stop. Full stop, m'hemmx argumenti. M'hemmx argumenti. Ġesu fil-Vanġelu m'qallinix biex nargumentaw b'din il-mod. Għalinna mod sempliċi, kont marid ġejtu tarawni, ma qalx għambrat it-tort tiegħi u mhux it-tort tiegħi. Kont il-ħabs u ġejtu żuruni, minnu fil-ħabs, fil-maġġoranza t-tort tiegħu qiegħed hemmhekk. Ġisum qatt jgħid għax għandek tort u m'għandekx tort, ġejt kont il-ħabs u ġejtu żuruni. Full stop. Imma aħna eżistijej nibqgħu intellaw inniżlu quddiem il-kelma talla biex ma niskomodawx lilna nfusna. Għax irridu nibqgħu kif aħna, dik il-verità. Irridu nibqgħu komdi. Irrid nibqa' kif jien. Meta l-kelma talla trid tiċċaqlaqni, trid tikkonvertini. Aħna ma nisimgħux il-kelma biex nitalmu, nisimgħu l-kelma biex nikkonvertu. Lan tal-predikazzjoni mhux it-talim fih innifsu, ma l-konverżjoni tal-qalb u jekk dil-kelma misset tħallija tikkonverti l-qalb tiegħek, allura int qed tinsulta, tiddisprezza, qed tobżoq l-Alla f'wiċċu. Qed tobżoq l-Alla f'wiċċu, qed tiddisprezza l-kelma talla meta ma tħallix din il-kelma tmissek int qed tkissirha. Flok hi qed tkisser qalbek biex tibdilek. Hija l-qalb eżisti, mhux il-moħħ, hija l-qalb li dil-kelma titlob minna li nitbidlu biex ma nibqgħux indifferenti. Ktib tad-Deuteronomju, kapitlu 15, vers 7, jgħidilna hekk. Jekk ikun hemm xi ħadd fil-bżonn minn fost ħutek, f'xi waħda minn bliet artek, li l-mulejja tiegħek se jagħtik la twebbis qalbek u talaqx idejk għal ħuk fil-bżonn. La twebbis qalbek u talaqx idejk għal ħuk fil-bżonn. Di saqsija lilek innifsek. Inti jista' jkun il-qalbek ibbieset, jista' jkun li għadejk saru magħluqa, jekk il-qalb tagħna qed tibbies eżistijej, allura aħna qegħdin nieħdlu f'alleanza tax-Xitan. Xitan li jrid iwebbes qalb il-bniedem
sabiex jingħalaq għal-Alla. Ejjew niftħu għajnejna fejn hemm għall-pibsa tidħol is-supervja, insiru bħal Satana. Ma nirridu nikkonvertu mill-indifferenza, rridu nikkonvertu mill-qalbibsa. Irridu nikkonvertu eżistijej minn fidi li mhijiex miftuħa għal foqra. Inti jista' jkun li tgħid li temmen, imma l-fidi tiegħek għadha mhijiex miftuħa għal fqir. Isma' ftit il-kelma tal-Alla xtejt jekk inti minn dan it-tip. San Ġagbu, kapitlu 2, minn vrus 15 sa 16. X'jiswa ħuti li jkollok li wieħed jgħid li għandu l-fidi jekk ma jurijiex fl-emil tiegħu. Jaqgħu tista' ssalvah din il-fidi kelma jibsa sistijie. Jekk huk jew oħtok ma jkollhomx jilbsu jonqoshom l-ikel ta' kuljum. U wieħed minnkom jgħidilhom morru bisliem, isħnu kulu sa tixbaw, bla ma jagħtihom dak li hu meħtieġ għall-ġisem. Dan x'jiswa? Mhux li ngħidu li nemmnu eżistijie. Pawl qed jgħid San Ġagbu qed jgħidilna x'tiswa din il-fidi? X'tiswa li tgħid li temmen, però mbagħad dina ma tissarrafx f'emil ta' mħabba. Mu speċjali lejn il-batut, lejn minnu fqir. X'tiswa? San Ġagbu jagħmilha ċara. Issalvak fidi bħal din. Saqsilek innifsek. Int qed tgħix f'illużjoni? Inti taħseb li għax tinqafel il-Knisja kuljum titlob għax jiet komdu fil-komunità tiegħek, fil-parroċċa tiegħek, tagħmel l-affarijiet tiegħek imma b'mod indifferenti li fqir u batut taħseb li inti għandek passaport għall-ġenna? San Ġagbu qed jagħmlilna din mistoqsija, x'tiswa din il-fidi? L-istess eżistijej jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 vers 17. Li jastedina b'eżattament ta' konverżjoni minn imħabba li mhijiex miftuħa l-fqir. Jekk tkellimna mill-fidi anke mill-imħabba simgħu xi Ġwanni. 1 John 3:17. Mela jekk wieħed għandu biex jgħix fid-dinja u jara lil ħuh fil-bżonn u jagħlaq qalbu għalih. Jagħlaq qalbu għalih. Kif tista' l-imħabba tal-Alla tammar fih? Tgħidx li hemm l-imħabba tal-Alla f'qalbek jekk tibqa' indifferenti lejn il-fqir u l-batut wara dil-katakezi. Isma' din il-kelma. Mela jekk wieħed għandu biex jgħix fid-dinja u jara l-ħuh fil-bżonn u jagħlaq qalbu għalih, kif tista' l-imħabba ta' Alla tammar fih? Kif tista'? Li mhijiex xajta eżistijej, mhijiex ġajta. Xi drabi aħna ngħixu f'gidba, ngħixu f'illużjoni. Ma tistax tgħid li qed tħobb il-Alla li hemm l-imħabba tal-Alla fik jekk inti l-imħabba tiegħek mhix miftuħa għall-fqir u l-batut. Fil-verità, jekk tibqa' tgħix b'mod indifferenti. U l-aħħar ħaġa li rridu nikkonvertu minnha hekk fuq dan is-suġġett mela edna l-konverżjoni mid-dnub tal-indifferenza, il-konverżjoni mill-qalbibsa lejn il-foqra, il-konverżjoni minn fidi li mhix miftuħa l-foqra, il-konverżjoni minn imħabba li mhix miftuħa l-foqra, il-konverżjoni l-ħames ħaġa u nagħlaq biha minn evanġelizzazzjoni li ma tinkludix il-foqra. Fl-ittra Galatin, kapitlu 2 vers 10, San Pawl jitkellem mir-relazzjoni li kellu ma' Pietru. Ekku qabel ma iltaqgħu mbagħad kulħadd mexa għal triqtu biex jevanġelizzaj x'għandha l-kelma tal-Alla, għal Pawlu għal Ġagbu, il-kolonni tal-Knisja, jgħidilna hekk Pawlu. Talbuna biss li min-naħa tagħna nibqgħu niftakru fil-fqar. Ħaġa li fittix nagħmilha minn qalbi. San Pawl naraw eżistijej li fejn jitlu l-foqra u kienet parti mill-evanġelizzazzjoni tiegħu. San Pawl ma kellux karizma illi jagħti ħajtu biex jgħin il-fqir inħin kollu b'mod dirett. Il-karizma tiegħu id-don tiegħu kien li priedka li x'għandha l-istadna tal-Alla. Però ħas b'mod ċar fuq il-parir li għaddawtuh il-mexxejja tal-Knisja tal-Komunità ta' Ġerusalemm illi il-kelma tiegħu tkun imxandra kontinwament, tkun imsieħba, mhux biss bil-miraklu bil-fejqan,
imma blatti wkoll ta' karità. U jgħid li talbuna nibqgħu niftakru fil-fqar ħaġa li fittix nagħmilha minn qalbi. Aħna hekk għandna bżonn eżisti nikkonvertu minn evanġelizzazzjoni li mhix miftuħa l-fqar. Hawn min hu msejjaħ biex jgħin il-foqra l-ħin kollu. Hawn min m'għandux dik is-sejħa, però anke min m'għandux dik is-sejħa. Min hu msejjaħ li jipriedka, min hu msejjaħ li iwassal il-kelma Alla, jħabbat il-bibin tan-nies, jitlob mal-morda, etc. Però kull evanġelizzazzjoni trid tinkludi b'xi mod li aħna naqdu l-foqra, id-djakunija. Jekk l-evanġelizzazzjoni tagħna qed teskludi l-element li nieħdu ħsieb il-foqra, għandna bżonn konverżjoni bil-mod kif qegħdin nevanġelizzaw. Jekk parroċċa pereżempju, jekk komunità reliġjuża tintefa' fuq programm ta' katakezi biex tallem li ċertament mhux xi ħażin, imma dan qed jeskludi b'xi mod id-djakonija, il-qadi tal-fqir, iridu nikkonvertu mill-mod kif qed nagħmlu l-katakezi. Rridu nikkonvertu eżisti. Bħala kulħadd għandu l-karismi tiegħu, ma meta niġu għall-komunità b'mod sieħ ma jistax ikun li jkollna enfasi fuq ħaġa u nitraskuraw il-oħra. Issa jista' jkun għax maħniex organizzati tajjeb, però jista' jkun għaliex aħna indifferenti dik minn hemmhekk bdejna eżisti. Jista' jkollna management aħjar tal-affarijiet, però ma nistgħux nittolleraw id-dnub tal-indifferenza fil-qalb tagħna. Din mhijiex kelma ta' kundanna, din hija kelma ta' mħabba, hija kelma ta' ħelsien. Jekk inti bniedem li trid tkun fil-verità f'Sidna Ġesu Kristu. Jekk hemm l-indifferenza fik eżissija eżis oħti, din l-aħbar hija biex tfejqek, biex teħelsek minna, biex l-aqda tiegħek ma' Alla l-Missier benu Spiritu Santu tkun fl-imħabba vera li minna tfur l-imħabba għal-fqir u l-batut li il-mulej jipoġġilek fil-ħajja tiegħek. Tkun xami, tibqax indifferenti, iftaħ qalbek għal dawk in-nies li Alla qed tipoġġi f'ħajtek biex inti tħobbhom.